F'intervista riċenti u minn reazzjonijiet li kien hemm minn waraja li segwew l-istess intervista ma' ex-priġunier kien allegat li l-opportunitajiet fil-ħabs huma minimi u l-ħajta kemm ġew jippruvaw prattikament jagħmluhlek miżerja. Kemm temmen li hemm lok hemm ġew għal opportunitajiet u forsi taqsam magħna xi esperjenza ta' wħud minn priġunieri li kienu fi stat ħażin u li forsi b'azzjoni li għalina tidher mill-inqas tkun qed tibdel il-ħajja tal-priġunier għall-aħjar. Opportunitajiet għandhom ħafna ġew. Jiena niftakar żmien fejn priġunier għas kien ikun jaf se jaqbad jagħmel bih innifsu kif ikun filgħodu dan ħlif jowden forsi kif ħajġib xi naqra droga jew kif ħajdawwar li jab xi mod jew kif għad-direttura forsi kif se jagħmel xi arma kif jafu. Daw kien żmien li għas kien ikun jaf se jagħmel bih innifsu priġunier. Illum differenti, illum ingħataw ħafna opportunitajiet, ingħatawlhom anki opportunitajiet ta' studju, hemm nies li anke marru l-MCAST, hemm oħrajn li minn xejn saru electrician u ġifieri qabdu sena u talmu u mexxew fiha. L-opportunitajiet hemm qegħdin, imma sta l-priġunier li joħodhom. Jekk il-priġunier daħal hemm ġew brabja fih u forsi bassad kemm xejn ikraħ. U mhux lest li jinbidel għal ġid tiegħu stess u jaħtaf kull opportunità li jista' jieħu minn hemm ġew. Messa xi jgħid qed nirriforma ruħu, inti titqis li ġol ħabs għandek lack of freedom, ġifri m'għandekx libertà, mela inti trid tara kif il-ħin li ħadd qattem ġew tutilizza għall-aħjar tiegħek. Issa l-aħjar tiegħek huwa jew ħadkompli fit-triq li konta ħażina li toqgħod tiġġieled ma' priġunieri oħra u taqla l-kastigu u jitfak id-Division 6 kif veru jsir għax inti tkun għamil xi ħaġa ma' ħażina mhux għal xejn u tuħu l-kastig tiegħek. Inkella tajt jiena ħanaqbad ġdida, se nibda nirriforma ruħi, se nagħmel affarijiet li forsi qatt m'għamilthom u ħanitallimhom hawn ġew u opportunità hemm żgur. Ġifieri jiena niftakar u għadhom jsiru dawn l-affarijiet joħorġu community working, ġifieri barra l-priġunieri jmorru anke jaħdmu ma' kunsilli lokali barra, apparti x-xogħol ġo l-ħabs stess. Joffri hemm ġew li jsir xogħol anke fuq barra. U jiena niftakar anke l-Koronel Dalli ġieli jkun pereżempju jitnaf fil-prison ground u jiltaqa' ma' priġunieri jgħidlu Raymond pereżempju biex nagħti eżempju fit-tizju jgħidlu kollox sew jgħidlu insomma ser insomma u x'inqala. Le nixtieq nkun naħdem naqra xi ħaġa jgħidlu x'tixtieq tagħmel xi tħobb tagħmel u jgħidlu jien naf xorta basta għat-tal-ħin. Qatt jgħidlu pereżempju inti bajjad dal-ħajt bajdu toqgħod tilab miegħu da tgħaddi mela l-eser basta noħroġ. U taħt motivazzjoni da, jgħajjat il-supervisor jew il-maġġor min ikun hemm viċin u jgħidlu minn għada ħassiblu għall-equipment biex dan jibda jbajjataw. Mela ġara l-priġunier, meta mar fid-division mar ferħan li l-għada se jkun max-xogħol da. Se jkun motivat. Se jagħmel ġurnata jaħdem u filgħaxija se jorqod għajjien. Mela da jaf li l-għada u mbagħad u l-pitada se jkompli fuq xogħol li beda u se jkollu mod kif filgħodu se jkun da motivat. Hemm differenza milli tkun filgħodu qas taf se tagħmel bik innifsek, illum għandhom l-opportunitajiet. Apparti mix-xogħol intern, hemm l-opportunitajiet ta' studju wkoll, dak ma ninsewhomx.